Il-lejla fuq One jerġa' jirritorna l-programm Brillanti, programm li jippremja t-talent lokali. Ġurija professjonali li se tkompli tiġġudika bosta talenti li tresqu qudiemhom f'dar il-Mediterran għal konferenzi l-Belt. One News tkellem mal-preżentatur Joseph Ketkuti fejn esprima l-pjaċir tiegħu li l-ewwel programm kien ta' suċċess u r-rispons kien wieħed brillanti. Fil-fatt kellna rispons eċċezzjonali biex nużal kelma brillanti rispons kien għaliex kellna nies bl-Ingliż jgħidu from all walks of life, jiġifieri żgħażagħ, inqas żgħażagħ, ta' kull tip ta' persuna, jiġifieri kemm anke dawk li jifhmu fil-mużika u anke dawk li forsi ma tantx jifhmu, kulħadd nista' ngħid mixew bl-ewwel programm ta' din is-sensiela. Ketkuti spjegana li l-lejla it-tieni programm Brillanti se jkun mimli emozzjonijiet u kull min iħobb il-mużika għandu jsegwi dan il-programm fit-8:30 ta' filgħaxija fuq One. Il-lejla għandna unwedkom programm ukoll mimli emozzjonijiet, se nifirħu flimkien, se taħroġilna xi dema flimkien għal dawn iż-żgħażagħ imma wara dik il-kompetizzjoni għaliex kif ngħid jien fil-programm huma ħafna dawk li jafu jdoqqu ftit il-bravi imma wieħed jew waħda biss li se tkun il-brillanti.